F'Ottubru li għadda 6,130 student bdew kors fis-sitt livelli tal-MCAST. Fil-Parlament il-Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina intalbet mid-deputat Helena Dalli biex tgħid kemm minn dawn l-istudenti kienu għadhom fil-kors tagħhom sa Mejju. Mit-tweġiba tal-Ministru Cristina jirriżulta li 14% minn dawn l-istudenti sa Mejju ma komplewx bl-istudji tagħhom fl-MCAST. Fil-fatt, mis-6,130 student li f'Ottubru bdew kors fis-sitt livelli tal-MCAST, 888 ma baqgħux għaddejjin bl-istudji sa 7 xhur wara. Fl-istess ħin f'mistoqsija parlamentari oħra tad-deputat Laburista Carmen Novella, il-Ministru Cristina ntalbet tgħid jekk l-MCAST iwettaq studji biex jara x'isir mill-istudenti li jkunu gradwaw f'xi wieħed mill-korsijiet tagħha. Mit-tweġiba tal-Ministru tal-Edukazzjoni jirriżulta li sal-lum l-MCAST qatt ma għamlet studji bħal dawn. Il-ħsieb iżda huwa li dawn l-istudji jibdew isiru fis-snin li ġejjin billi jinġibu fondi mill-Unjoni Ewropea. Ftit tal-ilu sar magħruf li terz tal-istudenti tal-5 sena fil-livell sekondarju jew ma jagħmlux l-eżamijiet tas-sekk jew ma jgħaddux minnhom. Ftit tal-ġimgħat ilu l-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar li gvern ġdid jagħti garanzija liż-żgħażagħ kollha li jkollhom iktar minn 16-il sena li jew jibqgħu jistudjaw jew isibu xogħol jew jingħataw it-taħriġ meħtieġ.